F'ġimgħat fejn qed ifassal il-budget, il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna għandu wkoll 437 proposta x'ikkunsidra. F'rapport li kien analizzat mill-konsulent Joseph Falzon, il-membri tal-MCSD l-koll qablu li l-ekonomija Maltija għaddejja tajjeb minn kull aspett, filwaqt li jħossu li l-prospettiva li l-ekonomija tkompli tissaħħaħ hija tajba ħafna. Madankollu l-imsieħba soċjali rreferaw għal numru ta' oqsma li jixtiequ li jkunu indirizzati fosthom livell ogħla ta' esportazzjoni u taħriġ aħjar tar-riżors uman. Fil-fatt mis-suġġerimenti ħareġ li l-imsieħba soċjali jħossu li s-sistema edukattiva ta' pajjiżna falliet lill-istudenti u lil min jimpjega. Dan għax f'pajjiżna mhux dejjem ikun hawn l-erf meħtieġ fost il-ħaddiema biex diversi industri jkomplu jikbru. Il-burokrazija fis-servizzi pubbliċi u l-bżonn ta' iktar sorsi ta' finanzjament kienu żewġ fatturi oħra li semmew mill-imsieħba soċjali. Xi membri tal-MCSD semmew mill-ġdid ir-roħs fit-tariffi tal-enerġija filwaqt li saħħu li jixtiequ jaraw pjan fit-tul għall-qasam tal-enerġija li jinkludi enerġija rinnovabbli. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna laqa dawn is-suġġerimenti u spjega li żgur hemm proposti tal-imsieħba li se jkunu integrati fil-budget li ġej. Il-Ministru Scicluna stqar li permezz tal-konsultazzjoni il-Gvern se jkun f'pożizzjoni li implementa miri speċifiċi li jibbenefika minnhom kulħadd.